Ġustizzja. Il-mexxej tagħna huwa wieħed, Ġesu ta' Nażaret li bentalla l-ħaj. U biss miet għalik, ħadd iktar, ħadd ma miet għalik biex isalvak, l-ebda qaddis, laqqas il-Madonna, Ġesu biss miet għalik. Ħadd iktar. Aħna l-kol kemm aħna fil-Knisja dixxipli ta' Ġesu u gwaj għal min ixandar is-saltna talla, gwaj għalina l-kol nridu morru nfittxu n-naċ il-mitlufa, jekk in-nies nagħmluhom dixxipli tagħna u mhux ta' Kristu. U jekk xi ħadd jipprova jagħmlek dixxiplu tiegħu, aħrablu. Dixxipli biss ta' Ġesu u full stop u xejn aktar. Ġesu għal min jipritka għal min batna nxandru bħala Knisja, nxandru l-Vanġelu, jagħtina kelma oħra. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu xjaten. U f'San Mark komplijejt, huma marru jipritkaw kullimkien u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Eżistijej, il-mirakli kienu jsiru, għadhom isiru u jibqgħu jsiru, anke jekk ħadd ma jemmen fihom. Biex il-mirakli jagħmelhom Alla. U l-mulej Ġesu wedna illi l-kelma tagħna meta aħna nxandru l-Evanġelu u se jakkumpanjana u jwettaq daw is-sinjali. Kien jagħmilha, għadu jagħmilha u jibqa' jagħmilha. Milu skantaw għaliex il-Papa Benedittu kien Ġermanja għandu ikun, kien hemm dak it-tifel li wara l-Papa millu salib dan it-tifel kien fiq minn xi kanser, forsi smajtu biha. Għamlu għaliex wara li Ġwanni Pawlu t-tieni bdew rapportati mirakli li saru meta kien ħajjuwa. Hija normali. Hija normali di. Hija in-normali tal-Vanġelu. M'hemm xejn ta' barra minn hawn fiha. Jekk qed inxandru l-Vanġelu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, suppost naraw konversjonijiet, mirakli madwarna, xjaten jinħelsu, nies ifiqu, jekk suppost jiġri. Jekk qed inxandru bil-qawwa tal-Ispirtu Santu eżistijej. Hija n-normalità tal-Vanġelu, mhijiex xi ħaġa straordinarja. Ma nistgħux naqilbu l-Vanġelu ta' taħt fuq. Ġesu din bagħthom jipritkaw b'din il-qawwa. Issa jekk aħna ma nemmlux fiha problema tagħna, mhijiex problema tal-Vanġelu imma, u mhix problema ta' Kristu. U jekk irridu nirriduċu kollox fuq livell psikoloġiku u ngħidu li kważi l-ħidma tal-Alla ma saret teżisti mkien, problema tagħna mhix ta' Alla. Alla dak li kien jagħmel jibqa' jagħmlu. Però jaħtieġ eżistijej li nitolbu li iva l-predikazzjoni tal-Knisja, il-messaġġ ta' Ġesu li aħna rridu waslu, ikun imsieħeb din il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Mattew kapitlu 10, vers 7, kelma oħra li jagħti Ġesu. Xandru u għejdu li s-saltna tal-Alla waslet. Ġesu ma batniex biex nikkonvinċu l-ħadd. Ġesu batna inxandru, mhux nikkonvinċu. U jekk tipprova tikkonvinċi l-xi ħadd tiżbalja, għax Ġesu ma takx dik is-seta biex tikkonvinċi. Ġesu qallek muru xandar, issa x'jagħmel ħadd ieħor. Affarijiet, xandar, il-kelma ejda, f'ħinu barra minn ħinu, jgħid San Pawl. Aħna id-dmir tagħna bħala nsara li nipproklamaw inxandru l-verità. Jekk id-dinja tittalaq widnejha, tbagħat il-konsegwenza hi. Jekk il-Knisja pritkat diversi drabi kontra l-abort, id-divorzju, l-eutanasja, inġustizzji soċjali u d-dinja talaq widnejha, jitbagħti. Ma l-Knisja tibqa' xandar il-kelma ta' Ġesu. Anka jekk ħadd ma jagħti każ. Id-dmir tagħna biss li nxandru s-saltna u mhux nikkonvinċu n-nies minnha. Ħadd minna ma jista' jikkonvinti l-ħadd eżistijej. Mhux speċjali llum. Jgħidulek inti taħsibha hekk, jien naħsibha hekk, inti bqa' btiegħek u jien nibqa' btiegħi. Barra bid-daqq u ġewwa bislim. U tħossok mhux tażaq fl-ilma. Jien qatt ma qos nażaq fl-ilma. Għax jiena ngħid jiena nxandar, issa ra ura. Jekk ma tawx każ mhux problema tiegħi. Jiena nxandar dmieri biss. Imbagħad Alla jrid jaħdem fil-qlub tan-nies. U toqgħodx tgħid mhux ħajatu każ jiena ma nxandarx. Le, xandar. San Franġisk, meta ma kienx sib il-min jipritka, kien jipritka l-annimali. Ma basta xandar għal-kelma.
U kien jagħtu każ iktar. Imma kien ixandar. Ixandar. Ma jismaħat, immorru xandru. Ġesu mhux il-ħolqien kollu għalilna morru xandru. Immorru nxandru, xorta, anke jekk ma jagħtux kasna, xorta rridu nxandru għal-Vanġelu eżistijej. U ma nibżawx. Ftakar, tikkonvinċi lil ħadd, mela la tikkonvinċi l-żewġek. U la tikkonvinċi l-uriedek. U la tikkonvinċi l-ġara. Il-ħadd. Inxandar Ġesu x'qal u x'ridna nagħmlu u l-imħabba tiegħu. U mbagħad tħalli f'idejh. Kif tħossok qed tipprova tikkonvinċi ġifieri tagħmilha int. Anke jekk għandek ma nafx kemm l-intenzjoni tajba. Mhux aħna rridu nagħmluha. Ġesu jrid jagħmilha fina. Mela nistennewh pass pass. Aħna nxandru u mbagħad jagħmlu. Kell moħra Ġesu jgħidilna jekk iridu nxandru l-Vanġelu. B'xejn ħadtu b'xejn tagħtu. Mattew kapitlu 10 vers 8. Eżisti l-Vanġelu jixxandar b'xejn. Jien ma nistax nifhem kif tiġi xi saħħara ta' u tgħidlek li għandha don minn Alla. Mbagħad wara taqralek ix-xorti titolbok 5 liri. Jidra b'xejn ħadtu b'xejn għadu skużi. Janzi jekk mmur minn Alla mmuru nitlaq barra ma nħallsikx. Mhux li ħalsek, kellha gidba dina, mhux vera minn Alla ovvjament. B'xejn ħadtu b'xejn għadu. Però b'xejn mhux bil-fors flus eżistijej. B'xejn ifisser illi inti ixxandar il-Vanġelu u ma tippretendix illi l-Knisja ħadd tiġi tagħmellek xi promotion u xi reklam. Li inti tmur taqdi ta' tisemek fil-parroċċa, ma toqgħodx tistedni li għadha fil-fuljet tal-parroċċa ħassib ruħek front page ta'. B'ritratt tiegħek li ma jkun hemm xejn aktar u jirringrazzjak tal li għamiltlu l-pittura kapillan. B'xejn ħadtu b'xejn ħati. Ara kif isser ara kemm ara. B'xejn. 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 Ħallas xi ħaġa biex Alla ħalqek. B'xejn ħadd u b'xejn tittati. Il-gwadan mhux flus biss. Gwadan jista' jkun karriera li tipprova tagħmel minn fuq dar il-Knisja jew fil-Knisja. Il-Vanġelu b'xejn titħallsu. B'xejn. La fama, la popolarità, la biex joqgħod jgħidu kemm inti tajjeb, la biex joqgħod jgħidu li int qaddis, u la biex joqgħodu jgħidu ara kemm int kapaċi, b'xejn laqqas xi jgħidu fuqek, laqqas it-tajjeb. B'xejn ħadd, b'xejn għati. Xejn, u di mhix faċli. Kelma oħra li jagħtina Ġesu, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Kunu melaqlin bħal sriep u safin bħal ħamim. Grazzi Ġesu. Qed jibgħatna bħal ħrief qalb lil pub. Mela mbarra hemm nies li kif ħadd titkellem dwar Ġesu bum hekk lesti fuqek ara. U għall-argumenti jgħidulek 100, u għal kull kelma jgħidulek 200, u jekk tista' qulek ħallek qabel ma tiftħu jagħmlu ilek. Hekk il-pub lesti biex jaħtfuna. Però ma rridux nibżgħu. Ġesu preparanna liha. Però Ġesu jgħidilna kunu għaqlin. Kun għaqli. Tkun xi blaħ, għaqli. Tkun għaqli ġifieri. Aqra s-sinjali s-sow ta' żminijiet. U inqeda b'dak kollu li tista' tinqeda b'mod tajjeb biex twassal lil Ġesu, kun għaqli. Araw min irid ibih xi ħaġa kemm hu għaqli. Kif ibih il-prodott tiegħu hawn xi sales manager hawnhekk. Tajjeb ta' tagħmel sew għax jogħlok ħobżna ta' kuljum titaqlaħħa. Imma possibbli aħna b'tant doni ta' nies imgħamdin fil-Knisja. Ma nafux nużaw daqsxejn minn dalla għalli Alla tagħkom għall-business biex tużaw daqsxejn biex ixxandru s-saltna dalla ħud minnkom. Mhux business kif tifranka xi income tax ta' ngħid jien. Mhux dak l-aqal. L-aqal tajjeb, kif il-prodott tiegħek tbiegħu tajjeb. Aħna għandna messaġġ tant sabiħ ejja nkunu għaqlin nużaw ir-riżorsi kollha li għandna. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom uħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfur trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li l-jum il-ħaq ikun jeħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Mattew kapitlu 10, verus 14 sa 15. Ġesu qed jagħmilha ċara, mhux kull fejn imorru se